Ilha madwar 250 sena merfuqa l-biblioteka għal manuskritti oħra, il-bot minn idejn il-qarrejja, x'tistennew li jkun ir-rispons ta' dawk interessati fil-Malti u fl-istorja soċjali tas-seklu 18 meta d-damma ssir aċċessibbli għal kulħadd bil-pubblikazzjoni tiegħek u ta' Rosabel Karabott. Jien Rosabel ħamet traskifu d-damma. Kemm il-darba ma nistix ngħid li forsi qtajna qalbna kien xogħol li rikjedi ħin twil u dettall kbir. U kemm il-darba f'dawn il-fażijiet iltqajna ma' studjużi u riċerkaturi mhux biss tal-Malti, toqs moħra wkoll li qawwewna qalbna. Għalhekk l-interess fid-damma u fil-pubblikazzjoni li forsi qed noħorġu aħna ġarajnieh minn dawn in-nies, però nemmen li la darba d-damma tkun stampata tkun interessanti wkoll anke l-istudenti tal-Malti. Dan għaliex għax bħalissa kif edna fil-bidu mhijiex aċċessibbli u la darba tkun qed tistudja fuq personaġġ bħal dan li ta' daqsejn ġieħ il-Malti u jkollok il-ktieb aċċessibbli f'idejk tkun tista' tapprezz iżjed ix-xogħol tiegħu. Barra minn hekk kif edna l-ewwel ukoll għandu dettall li forsi jolqot il-ħafna nies fil-popolazzjoni tagħna u anke kollezzjonisti jkunu jistgħu jixtru dan il-ktieb u jżommuh fil-librerija tagħhom.